Il-Pulizija sieħet konferenza tal-aħbarijiet brabta mal-bomba li splodiet f'karozza f'Witilajn u li ħalliet lil Martin Kakija mejjed. L-Assistent Kummissarju Silvio Valletta żgura lil mezzi tax-xandir u lil pubbliku li l-Pulizija minnu fih bdiet twettaq investigazzjoni bir-reqqa. Qal li għadu kmieni biex jiġu stabiliti ħafna dettalji. Iżda l-Pulizija qed tkellem persuni li kienu qrib il-vittma. Spjega li l-awtopsja fuq il-katavru se ssir nhar it-tnejn u se tiddetermina x'wassal għal mewt tal-vittma. Mistoqsi dwar similaritajiet bejn dan il-każ u l-qtil ta' Darren De Gabriele, l-Assistent Kummissarju wieġeb hekk. Aħna sissa l-indikazzjonijiet tagħna huma illi l-isplussiv kien fil-karozza, mhux barra il-karozza. Allura rridu naraw kif spiċċa hemm, x'kien qed jagħmel hemm. U allura ma nistax ngħidlek jekk hux relatat, mhux ovvjament mhux se neskludu li jista' jkun relatat ma' dak il-każ. Ovvjament kif jgħidu l-Ingliżi whenever leave a stone unturned, jiġifieri kull avenue li hemm aħna ħanoħduha. Intant Kakija, it-tifla tal-vittma kitbet fuq is-sit soċjali Facebook li kellha tkun ma' missiera iżda proprju l-ġimgħa għalilha li ma kienx ser jgħaddi għaliha. It-tifla li għandha 19-il sena tajt li bekk missiera salvala ħajjitha u li kieku qiegħda ħdejh bħalissa. Għal-ħabta tal-erba' tas-sibt wara nofsinhar, it-tfajla kitbet hekk. Għadni qas nemmen li tlaqtna mid-dinja, ġurnata nibki għamilt. Inti l-eroj u s-salvatur tiegħi u ser tkun f'qalbi kuljum kull sena. Se nħoss in-nuqqas tiegħek u se nġelek tkun gburi bija. Ikkomunika magħna wkoll Keith Frendo li fuqu kienet il-liċenzja tal-karozza Alfa Romeo. Keith jiġi raġel ta' tifla oħra ta' Martin Kakija. Għalilna li l-ħadd 17 ta' Jannar il-familja kienet se tiċċelebra l-mamudija ta' waħda min-neputijiet ta' Kakija. Iżda minflok mamudija, il-familja spiċċat titkellem dwar imwiet.